Il-Partit Popolari Ewropew innomina lill-MP Maltija Roberta Metsola għall-irwol ta' Viċi President fil-Parlament Ewropew. F'messaġġ fuq il-midja soċjali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li Roberta Metsola ġiet nominata għal din il-pożizzjoni influenti b'appoġġ ta' 65%. Dan huwa ta' unur kbir għal pajjiżna u għall-Partit Nazzjonalista illi mara minn Malta u Għawdex kisbet din il-fiduċja mill-akbar grupp fil-Parlament Ewropew. Din hija kisba storika u aħna kburin bik. Malta kburija bik, stqar Bernard Grech. Metsola kienet nominata wara li l-pożizzjoni ta' Viċi President ġiet vakata minn Mairead McGuinness, illi ġiet maħtura Kummissarju Ewropew. Jekk tirbaħ din in-nomina, Roberta Metsola tingħaqad fil-grupp ta' 13 il-Viċi President f'din l-istituzzjoni fil-Kapitali Belġjana. L-irwol tagħhom jinkludi illi jwettqu dmirijiet tal-President tal-Parlament skont kif mitlub, inkluż it-tmexxija ta' ċertu seduti.